Waqt edizzjoni speċjali tal-programma Nicolo & Co f'jum il-miliet kien hemm 3 ġenerazzjonijiet tal-familja ta' Lidja Abela. F'dan il-programm Mart il-Prim Ministru Lidja Abela tkellmet dwar il-valuri li jitħaddan li ġabithom permezz ta' omma Emanuela Serafa li kien ħdejha u kif hi qed tgħaddi dawn il-valuri lil binta Ġorġa Abela. Trid tajn u tapprezza dak li għandek u tajna nkollu jien tallimtu bil-mod sempliċi tal-mama. Minn fuq l-ebda ktieb, minn fuq l-ebda dokumentari, mill-mod kif il-mama taġixxi, il-mama ġġib ruħha, l-attitudni tagħha, id-bissima li dejjem ikollha fuq wiċċha. Issemmit ukoll inizjattiva Rigal b'imħabba b'din l-edizzjoni kienet suċċess. Pajjiżna dik li għandu sabiħ, ġvera kif tagħmel sejħa biex in-nies jgħinu tarhom ġejjin biħġarhom biex ikunu ta' għajnuna. Waqt dan il-programm Lidja Abela irrakkuntat ukoll kif iltaqet ma' żewġa Robert fil-kors tal-liġi fl-Università u anke fil-meetings tal-Partit Laburista fl-elezzjoni tal-1996 dan anke flimkien ma' rakkonti ta' tfulija ta' 3 ġenerazzjonijiet. F'dan il-programm il-familja ta' Lidja Abela tkellmet ukoll dwar kif huma jaddottaw annimali sabiex irabbuhom magħhom. Hemm ħafna annimali li qed jistennewhom, ġifieri dak kollha li jixtiequ jagħtu l-imħabba tagħhom lill-annimali nagħmel appell biex jadottaw mis-santwarji tagħna. Lejlet l-istrina sar dan l-appell ħelu minn bid il-Prim Ministru Ġorġa May. Jiena nħeġġeġ il-Maltin biex jgħinu dawk fil-bżonn ħalli kulħadd ikun kuntent, speċjalment fil-żminijiet tal-miliet.